mhux li kont illum tisimgħu leħen il-mulej la twebbsux qalbkom. Alla jsejjaħ, tista' tkun l-ewwel sejħa kbira tal-grazzja tiegħu u li fid-dawl tiegħu nibda nintebaħ kemm huwa firaħ it-tlellix tad-dinja u kemm kollox jidher xejn meta niżnuh fil-miżin tal-eternità. Imbagħad jiġi żmien sejħat li bihom irid jiftaħli għajnejja biex jurini dawk il-ħafna nuqqasijiet ta' egoizmu li xejn ma jixra lil dawk li jridu jimxu waraj waqt li jurjomli iġalni nħoss kemm jixtieqni li nissaffa minnhom. Mulej, dejjem issejjaħ dak leħen ta' mħabba ta' missier isejjaħ f'kull ħin. Kull mod u meta jsejjaħ jew nafu nwieġbu għas-sejħat tiegħu ġa fina tinżel dik il-paċi li tħalli fina ftit toma ta' għena tal-ġenna. Mulej, nixtieq nirringrazzjak talli inti poġġejt il-vuġġi tiegħek fil-qalb tiegħi għenni niċċara dak li qed inħoss permezz tal-kelma tiegħek. Nitolbok ukoll tagħtini llum id-don tal-qawwa biex nobdija u nwettaqha fil-prattika x-xewqa tiegħek għalija.